Mela, il-taħdita llum hija dwar il-laqmijiet sewwa u t-taħdita ħadd tagħmililna Abigail. Sewwa Abigail hija studenta jien insomma sejħilha biex hekk għadha ispiċċat il-kors tal-Malti. U meta jaslu fit-tieni sena l-istudenti tagħna insomma jibdew jivviċinawna biex jażlu tema għat-teżi tagħhom. U s-soltu ma jkunux jafu x'laqathom, ma jkunux jafu x'se jaqbdu jiddeċidu, imma niftakar ċara, Abigail kienet ġiet fl-uffiċċju qalt li jien irid nagħmel teżi fuq il-laqmijiet. U jiena l-bidu saħta kemm hi deċiża di. Anzi għall-bidu qalt li teżi fuq il-laqmijiet ta' Biċ il-Kara. Le tiftakar? U nħsat kemm kienet deċiża fuq is-suġġett. U jiena dejjem nagħtihom ftit ċans ngħidilha ora taħsibha ftit, imma baqgħet deċiża fuq is-suġġett u bħala it-tutur il-persuna insomma li mexxija waħedha mxiet ta' Abigail ma tantx kellha bżonn imexxiha, bqgħet skantat bid-dettall li daħlet fih fl-analiżi tagħha. Se tarawh minn hawn ftit. Lejla tajba, nilqakom għal din it-taħdita u nirringrazzjakom tal-li ġobkom tattendu. Illum se nkun qed nitkellem fuq it-teżi li ppreżentajt għal-grad tal-baċellerat fil-Malti li ġib l-isem il-laqam personali analiżi lingwistika. Biex nagħti daqsxejn idea ta' kif wasalt għas-suġġett tal-laqmijiet, bażikament kelli ideat oħrajn f'moħħi, imma meta bdejt nfittex irrealizzajt li dawn kienu diġà meħudin. U imbagħad qatt nosserva daqsxejn u innutajt li fost il-membri tal-familja tiegħi jintużaw ħafna l-laqmijiet, pereżempju ommi meta kienet ġabba kienet tgħix bir-Kirkara u meta anke titkellem ma' missiera u magħhuta tirreferi għal ħafna nies li jqogħdu hemm bil-laqam. U l-istess missieri u anke hija fuq il-post tax-xogħol jirreferu ħafna l xulxin bil-laqmijiet u allura qisni laqatni dak is-suġġett. U meta bdejt imbagħad naqra fuq il-laqmijiet u nirriċerka fil-kodba dwar min isemmi l-laqmijiet, innutajt li ħafna jitkellmu fuq il-kontenut u fuq it-tifsir ta' x'jista' jkollu l-laqam. Però jiena dejjem mhux bitni aktar il-lingwistika u irrealizzajt li kemm dan nuqqas u waqgħat speċi il-laqbijiet mal-aspett lingwistiku għalhekk analizzajthom skont il-forma tagħhom u skont kif jinbnew. Bażikament naħseb li din it-teżi tqajjem kuxjenza wkoll fuq tradizzjoni orali li forsi kif taqblu miegħi kienet aktar ċentrali qabel milli issa fis-sens li l-laqmijiet għadhom jintużaw. F'ċertu kuntesti naħseb jintużaw aktar minn oħrajn, pereżempju fost il-ħaddiema tas-sena aktar li jintużaw iżjed. Però naħseb li qabel kellhom aktar funzjoni bżonn juża naħseb fil-ħajja tal-Maltin. Bażikament dan huwa kif ħankun qed inqassam it-taħdita, introduzzjoni, x'inhu l-laqam personali, tipi differenti ta' laqmijiet, x'intqal mill-istudjużi Maltin dwar il-laqam Malti, kif ġbart il-laqmijiet u l-metodoloġija li użajt, ovvjament xi diffikultajiet li ltqajt magħhom tul ir-riċerka, il-kisbiet li ħarġu mill-analiżi u l-istudji li jistgħu jsiru fil-futur għat-taħajr u bibliografija. Mela, lan kif diġà spjegajt kien li nistudja l-laqmijiet personali mill-lat lingwistiku, jiġifieri ħarist lejn elementi formali fil-laqmijiet, pereżempju żidiet li dawn jieħdu fil-bidu ngħidu aħna l-artiklu jew il-prepożizzjoni ta'. Imbagħad qassamt ukoll il-laqmijiet skont il-partijiet tad-diskors li jkunu qed jinbnew fuqhom, jiġifieri jekk humiex magħmulin minn nomi, minn verbi, aġġettivi. U mbagħad erġajt qassamthom f'kategoriji żgħar skont il-kategoriji grammatikali, jiġifieri jekk huma nomi qegħdin fis-singular, fil-plural u qegħdin fil-femminil, fil-maskil, qassamthom skont ta' kriterji. X'inhu l-laqam personali? Ħafna studjużi qablu fuq din id-definizzjoni tal-laqam tal-individwi li huwa nom propju li jirreferi għal xi ħadd imma li fl-istruttura tiegħu ivarja mqarb ftit mill-isem formali li jkollu dak l-individwu. U dan ifisser allura li anke taqsiriet tal-isem formali huma meqjusin bħala laqmijiet, pereżempju Majsi taqsira tal-isem Tumas, jew Wenz taqsira ta' Lorenzo jew Lorenz huma meqjusin ukoll bħala laqmijiet. Fil-fatt studjuż li ikkwotajt ħafna fir-riċerka tiegħi kien Kennedy u dan jgħid illi l-laqmijiet huma mmotivati minn bżonn
ta' kumdità, allura tajjeb li jkunu qosra u konċiżi kemm jista' jkun. Però mbagħad fl-istess ħin sab ukoll illi ħafna jippreferu li l-laqmiet ikunu itwal u aktar deskrittivi. Pereżempju tnejn li sibtiena u li forsi jistgħu juru dal-aspett huma l-ablabun u ta' faċendi, bħal speċi jgħidu xi ħaġa aktar milli sempliċement qasru l-isem ta' dak li jkun. Issa se ngħaddu għal xi funzjonijiet li għandu l-laqam. L-ewwel nett il-laqam jagħti identità lill-persuna, imma f'dan il-każ Kennedy jgħid ukoll illi jista' jikxef informazzjoni anka fuq min qed jagħti l-laqam għaliex hemm każijiet fejn jingħata laqam u dik il-persuna li terċievi l-laqam ma tkunx taf bl-arfien li qed jintuża fil-laqam tagħha fis-sens ikun hemm affarijiet li jinnotawhom in-nies ta' madwarek mhux inti pereżempju, allura l-laqam jista' jkun li qed jgħid xi ħaġa fuq min qed jivvintaħ ukoll. Jikxef ir-relazzjoni bejn tnejn jew aktar, jekk il-laqam ikun negattiv mhux bil-fors li jikxef relazzjoni biex ngħidu hekk ħażina bejn tnejn min-nies, jekk ikun pożittiv u anke jekk ikun negattiv, jista' jikxef sens ta' familjarità meta dak li jivvintaħ u dak li ngħatalu jkunu jafu lil xulxin. Dan kien wieħed funzjoni interessanti li jista' jkun ukoll għodda ta' poter. Għaliex Kennedy jgħid illi jista' jinħoloq laqam bil-moħbi, fis-sens illi dak li ngħatalu ma jkunx jaf bih. U forsi ngħatal xi ħadd li ikollu awtorità fuqek u dan tagħmlu biex inti tipprova tikseb ċertu poteri, sa x'qed ngħid, pereżempju eżempju żgħir. Inti tkun qiegħda fuq il-post tax-xogħol u l-manager pereżempju jiġi jgħid miegħek għax tkun għamilt xi ħaġa mhux kif qallek hu. U inti dak il-ħin tħossok li ġejt irridikolata, tmur fejn sħabek tax-xogħol, u forsi taqbad xi difett li għandu l-manager u taqlalu laqam bih u toqgħdu tiddieħqu bejnietkom u da ma jafx li għandu dan laqam. Allura inti dak il-ħin tħoss li qisek ħadd il-poter li da beda juri fuqek ftit ilu lura. Jista' jikxef ukoll attitudnijiet soċjali bejn is-sessi, pereżempju l-istudjuża Phillips tajt illi l-laqmiet tal-irġiel għandhom konnotazzjonijiet differenti milli għandhom il-laqmiet tan-nisa. Tal-irġiel juru forsi aktar is-sens ta' kobor, maturità u saħħa, fil-waqt li tan-nisa jirreferu għal aspetti bħal tjubija, żbuħija u anke sens ta' pjaċir. Il-laqmiet jistgħu jintużaw ukoll fil-kidba biex jagħtu ħiel dwar it-temperament tal-karattri, jiġbdu l-attenzjoni u dak li jkun jużhom fil-bidu tal-kidba sabiex jagħti ħiel min ikun qed jaqra dwar x'karattru se jkollu t-tali jew it-talija. Sinonimi tal-kelma laqam. Fit-teżina ktibtu wkoll fuq sinonimi fl-Ingliż u fit-Taljan imma hawnhekk ħanifoka biss fuq dawk fil-Malti. Insibu epitet, pseudonimu li jirreferi aktar għal dawk l-ismijiet fittizji li jintużaw fil-kitba. U mbagħad fil-kuntest Malti nsibu wkoll frażijiet mistoqsijiet li meta wieħed jgħidhom awtomatikament min ikun qed jisma' jwieġeb billi jagħti laqam. Pereżempju b'ta' min isibuk, min ta' min int u ta' min jgħidulek. Il-laqam għandu rabta mal-isem u l-kunjom. Xi kunjomijiet fil-verità bdew bħala laqmijiet. U brabta mal-isem imbagħad Puzzu jgħid li l-laqam joffri xi ħaġa aktar mill-isem, fis-sens li l-isem sempliċement jidentifika persuna imma l-laqam jagħti informazzjoni supplementari dwar dik il-persuna. Fil-fatt jgħid li għalhekk fit-Taljan laqam jgħidulu soprannome għaliex tmur il-fuq mill-isem xi ħaġa li lin mill-isem. Jiena fit-teżi fukajt fuq dawk il-laqmijiet li huma tal-individwi u tal-familji, però ovvjament ħarist ukoll lejn it-tipi differenti tal-laqmijiet li nużaw fil-Malti li mhumiex biss tal-individwi. Insibu laqmijiet li jingħataw lil Maltin u Lawċin skont il-lokalità li jkunu jgħixu fiha. Pereżempju Bonelli jsemmi tal-ħama l-Bormliżi u ta' ċaċu għal tal-Isla jgħid li daw kienu ftit gburin. Kassar Pulicino mbagħad isemmi ta' siqhom ċatta żwieten u sakranazzi għal qriema. U jagħti wkoll taqbila ħelwa li fiha jintużaw propju dawn il-laqmiet tan-nies tal-irħula u l-bliet. Taħattar tis-Saraċini, taħallija n-nistwajbin, sakranazzi l-qriema kollha ħallelin żebbuġin. U naturalment ma jonqos li dawn jinbtu wkoll fil-komunitajiet Awċin. Kassar Pulicino jirreferi għall Awċin b'mod ġenerali bħala tal-ġbejniet għaliex huma magħrufin sew għal din produzzjoni.
Mbagħad in-nadurin isemmi żewġ laqmijiet li għandhom tal-memmix għaliex jgħid li xi wħud min-nadur flok hemm u m'hemmx jgħidu emmi u memmix. Mbagħad jgħid li jgħidulhom ukoll il-Maltin għax skontu il-raħal huwa l-iktar wieħed li joqrob lejn Malta. Issa biex nagħmel daqsxejn riklam il-Doktor Spanjol. Ħanurikom ftit filmat meħud minn mitkelma li juri u jsemmi wkoll dawn il-laqmijiet tal-ibliet u l-irħula. In-nies ta' ħafna bliet u rħula għandhom laqam partikolari. Tlaqna dawra man naħa isfel tal-gżira biex naraw ta' xiex isibuhom u għaliex jgħidulhom hekk. Il-laqmijiet tan-nofsinhar ta' Malta. Ta' ħaż-żabbar jgħidulhom tat-tut għax f'dawk l-inħawi kien jikber ħafna tut. Jew tal-Grazzja għax il-festa temm hija l-Madonna tal-Grazzja. Ta' ħalluqa tal-Mazzit għax fl-antik kien imsemmi għal mazzit tajjeb imħawwar biżbib. Il-basal, in-nuċi muskata u ħwawar oħra li kien isir hemm ta' raħal ġdid jgħidulhom il-Medjonin. Il-Gran Mastru De Paul rid jibni raħal ġdid biex in-nies joħorġu mill-Belt Valletta u mill-Kottonera. Biex iħajjarhom imorru jgħixu hemm kien offra maħfra tad-dejn lil min kien midjun u dawk li marru joqogħdu hemm ħadu dan il-laqam ta' ħaltarxin magħrufin bħala tar-redus. M'għandniex xi ngħidu ma tantx jieħdu gost meta jsejħulhom hekk. Dali it-Tarxiniżi kienu jiraw ħafna naċ u moss u dawn kienu jħamġu bħalma jagħmlu l-annimali kollha u bagħtilhom ta' hekk. Taż-żejtun jisibuhom ta' siqhom ċatta. Jgħidu li meta San Pawl niżel ir-raħal t'isfel, iż-żwieten daru għalih u kellu jitlaq għax ma rridux jisimgħuh. Bdew isabtu saqajhom mal-art biex juru li ma rridux jafu bih. Minn dakinhar min jitwieled hemm kellu jitwieled saqajh ċatti. Skont storja oħra, iż-żwieten kienu keċċew lill-Franċiżi l barra bis-sieq u bil-kedda li ħadu saqajhom iċċattjawlhom. Mela, laqmijiet insibuhom anka fil-gazini tal-Banet, Kassar Pulicino jsemmi il-banda Duke of Konitz-Birkirkara li tlaqmet tal-ama, propju għaliex l-iżviluppatur tagħha sfortunatament kien nieqes mid-dawl. U jsemmi wkoll il-banda King Zone fil-Belt Valletta tal-Istilla, imbagħad ġus isemmi tal-werqa l-banda San George Martri bħal-Ormi u tal-qalba l-banda Pinto bħal-Ormi. U b'mod interessanti jgħid li tal-werqa bħala banda oriġinaw minn tal-qalba, allura minn iżomma tal-qalba ġieli juża dil-ħaġa l-vantaġġ tiegħu. U jgħid li bħalma l-werqa tinbet mill-qalba mela bil-banda tal-qalba jaqwa. Jidħlu wkoll fil-futbol, it-tim ta' Bormla kellhom il-laqam il-ħallelin għaliex aktarx kellhom xi tazza li tirrappreżenta r-rebħa ta' xi ħadd ieħor. U il-Ħamruniżi mbagħad ta' werwer u ġus jgħid li jew baqgħu bir-reputazzjoni li kellhom bħala lokalità għaliex kienu magħrufin bħala tas-sikkina. Jew inkella forsi kienu jilagħbu b'mod aktar goff waqt il-futbol. Jidħlu wkoll fil-partit politiċi, il-Partit Nazzjonalista kellu l-laqam tal-Maduma propju minħabba li l-beġġ hija forma ta' Maduma. Ħafna drabi dawn ikunu relatati hekk mal-beġġ tagħhom u l-istess il-Partit Laburista tal-Mazza minħabba simbolu lider fuq il-beġġ u partit antiku mbagħad isemmi ħaġus tal-Mażuni li kienu jissejħu tal-Fardal. Naturalment daw forsi iktar midħla tagħhom jeżistu wkoll il-laqmijiet tan-numri tat-Tombla. Fost li tal jeżistu ma' n-numru 7 l-Pipa, n-numru 17 tad-Disgrazzi u n-numru 22 istoriji tal-Kubtehom. U hemmhekk jidher ukoll in-numru 2 li jidher fil-laqam tad-Duwi. Issa x'intqal mill-istudjużi Maltin dwar il-laqam Malti, apparti dawn it-tipi differenti tal-laqmijiet, imorru lura fi żmien ħafna riċerkaturi sabiex jagħtu informazzjoni storika dwar il-laqam. Xerri jgħid li l-kelma laqam ġejja minnhom laqab fl-Arbi u jfisser karatteristika tal-individwu jew kunjom, propju kif xi kultant jista' jfisser il-laqam. Preka Kassar Pulicino u kalli jitkellmu dwar in-nisel ta' xi kunjomijiet Maltin mill-laqmijiet. Per eżempju, ftit li għati preka huma l-kunjom ċini jgħid li ġej mill-laqam ix-Xini, Sakko mill-laqam ta' Zaqqu u Għattardo mill-laqam ta' Ħattart. Issa dan aktarx li minħabba x'inhu tara ma' sqallin kellhom dak li prega jsejjaħlu mal-vezzo. Vizzju li jagħtu bixra Latina jew Taljana lil kliem li jużaw f'kitbietom u għalhekk ukoll
il-kliem li jużaw kienu l-laqmijiet. Fil-każ ta' Tardo anka tal-kunjom Bonello mill-laqam ta' Bonell, dawn ingħataw żidiet Taljani fuq wara għaliex il-laqam li kienu ġejjin minnu kellu xi ħsejjes konsonantali li fil-widna tan-nutara kienu jinstemaw viċin għal dawk li nsibu fit-Taljan. Briffa mbagħad jikkwota lil Fraser dwar il-funzjoni tal-laqam fl-immoddi jgħid li dan kien jintuża minflok l-isem sabiex jipproteġi lill-individwi milli jinħakmu personalment. F'diversi pajjiżi nsibu drawwa illi jekk wieħed ikollu ħakma tal-isem ikollu awtomatikament ukoll ħakma tal-persuna u di tidher ukoll anke f'reliġjonijiet fejn pereżempju l-isem tal-Alla ma jissemmix għaliex ħadd ma jista' jaħkem lil Alla u din turi l-istess idea. Fraser qed jgħid illi il-laqam qisu inħoloq sabiex tintuża xi ħaġa oħra minflok l-isem. Imbagħad awturi oħrajn isemmu żminijiet fejn il-laqam kien jintuża mal-isem minflok jħodlu postu. Pereżempju, fi żmien ir-Romani tal-qedem, persuna kien ikollha ismijiet u wieħed minnhom kien ikun il-laqam. L-iktar funzjoni li jaqblu dwarha r-riċerkaturi Maltin hija dik li l-laqam jagħti identità ċara u unika lill-individwu. U dan bla dubju għaliex forsi kif tafu fl-immoddi f'ħafna rħula ma kienx ikun hemm bniedem wieħed biss li jkollu l-istess isem u l-istess kuljum. Allura l-laqam kien jidħol hemmhekk u jagħmel tajjeb sabiex jiddistingwi bejn ngħidu aħna Pawlu Borċ u Pawlu Borċ ieħor fl-istess raħal. Saħansitra Muscat jgħid li l-laqam qisu l-GPS għaliex jieħdok sal-bib tad-dar ta' dak li jkun bl-istess ħeffa u bl-istess preċiżjoni. Prega jargumenta li fl-immoddi wieħed seta' jingħaraf aħjar billi jingħata laqam patronimiku. Laqam patronimiku huwa dak il-laqam illi wieħed jingħaraf bih billi jiġi assoċjat mal-missier. F'dak il-każ jiġifieri għandek l-isem tal-individwu Mikil, il-prepożizzjoni u l-isem tal-missier ċensu, Mikil ta' ċensu. Huma tip ta' laqmijiet li nfirxu ħafna u saru anke kunjomijiet stabbiliti fl-Ewropa bħal Thomson fl-Ingliż, Peterson fil-lingwa Skandinava u Mihajlovic fl-Slovak. Issa kifet propju fil-bidu, il-maġġoranza tal-istudjużi Maltin jitkellmu aktar dwar it-tifsir tal-laqam u jippruvaw jikkategorizzawhom f'temi varji skont ma jkunu jfissru. Mhux li eżempju se jidhru fit-tabella li jmiss. Pereżempju Kassar Puligino jagħti l-kategorija tal-ġeografija dawk il-laqmijiet li jkunu jirreferu għal postijiet f'Malta bħal tal-Pwales jew postijiet barra minn Malta, eżempju tal-Marokk. Għandek dawk li jirreferu għal partijiet tal-ġisem, ta' gedduma jew tax-xoffa u li jalludu għal aspetti ta' sbuħija, tal-ħelwa u tal-pupa. Bad hemm oħrajn forsi aktar negattivi, eżempju mġiba morali tal-ingannu tal-kapriċċ, jew dawk li ikollhom iktar natura kwieta bħala karattru, ta' twajjeb jew tal-bajju. Għandek dawk li jirreferu għal kategorija tal-flora, pjanti u siġar, ta' ħarruba, frottu ħaxix, ta' frawla u ta' karfusu. Minn dan diġà nistgħu nindunaw għaliex il-laqamiet iġibu magħhom attitudnijiet differenti għaliex jekk il-laqam tiegħek ikun qed jirreferi għal xi aspett pożittiv li għandek naturalment ħatu pjaċir bih hawn min saħansitra jikdbu għar ismu tant kemm ikun hekk gburi bil-laqam, anke fuq Facebook jikdbuh fil-parentesi. U bat hemm min li jieħu fastidju jekk tirreferi għalih bil-laqam, jiġifieri skont x'ikun ifisser il-laqam tiegħek. Hemm ukoll dawk li jirreferu għall-okkupazzjonijiet, pereżempju l-pożizzjoni differenti fis-soċjetà, l-ixkavun li jirreferi għal skjaf u tal-kaptan. Għandek ukoll bejjija tal-figolli u tal-melħ. Dawk li jirreferu għal min ikun sinjur jew fqir, pereżempju ta' ħarbatu taħlielu minn iberbaq ħafna flusu. U min ikun daqsxejn fqir ta' marsusa u ta' għaxadna. Lija pereżempju tagħti wkoll dawk derivati mill-kunjomijiet, eżempju ta' gefiru minn gaffiero. U mbagħad hemm oħrajn li jissawru fuq xi kelma li l-persuna tkun tippronunzja b'mod ħażin. Pereżempju typewriter flok typewriter. U semmi wkoll ta' Ġanova u jtgħid li tirrefer xi ħadd li jgħid fis-sens jgħid Diġanova. Muscat isemmi anke il-kuluri u
elementi marbutin mal-ħjata, l-buttuna u l-manċott. Bħal dawn hemm ħafna iktar oħrajn jirreferu għall-edukazzjoni, relazzjonijiet fil-familja, ikel u xorb, fauna, eccetera, eccetera. Mill-awturi li kitbu fuq il-laqam huma biss Kassar Pulicino u Muscatu Briffa li jitkellmu ftit dwar il-forma tal-laqmijiet bħala struttura u Briffa saħansitra jgħid li jeħtieġ ikun hemm studju aktar profond fuq il-lingwa li titħaddem fil-laqmijiet. U l-għan tat-teżina kien propju dan illi nixħet aktar dawl fuq dawk l-aspetti li tħallew daqsxejn barra mill-studjużi Maltin. Metodoloġija u diffikultajiet. Il-laqmijiet ġbartom minn diversi kodba u artikli, uħut minnhom minn tal-awturi msemmi hemmhekk, Kassar Pulicino, Tarċisa Żgħar, Guido Lanfranco, Charles Briffa, fost l-oħrajn. Ġbartu kolx laqmijiet mill-website Rabat Malta li fija hemm jisu korp u kulħadd li hu mir-Rabat jista' jinżel il-laqam tiegħu u anka ġbartu ukoll direttament minn in-nies fuq Facebook fi gruppi bħal kelma u kelmet il-Malti. Però l-maġġoranza tal-laqmijiet ġbartom mir-Reġistru Elettorali tal-1947. Dan propju għaliex wieħed John Zammit mill-istamperija kien għarrafni li f'Settembru ta' din is-sena kien ingħata l-vot lin-nisa mill-Gvern Ingliż fil-Kostituzzjoni McMichael u allura stajt insib laqmijiet kemm ta' irġiel u kemm ta' nisa fir-Reġistru Elettorali. Però mbagħad meta bdejt infittex iktar bdejt insib tal-irġiel. U qalli li jista' jkun li l-laqam beda jitniżżel b'mod fakultattiv. Allura l-irġiel li kienu mniżlin iktar fir-reġistru kienu diġà irreġistrati minn elezzjonijiet li kienu saru qabel. Għalhekk forsi kien hemm inqas laqmijiet tan-nisa. Ovvjament ma stajtx niġbor laqmijiet kollha li jeżistu minħabba l-perjodu limitat li fih stajt nagħmel it-teżi u anka l-għan tat-teżina li ma kienx li nagħmel xi ġabra eżawrjenti tal-laqmijiet imma li nanalizza korp minnhom b'mod lingwistiku. Ovvjament meta bdejt imbagħad niġbor il-laqmijiet kelli nagħmel xi għażliet. Fosthom li inġenneb il-laqmijiet li ma kellhomx tifsira bħal talba gigga. U nifok aktar fuq laqmijiet li kellhom tifsira u li stajt nanalizzhom, eżempju ta' kastik. Kif semmejt anka fil-bidu, laqmijiet inqassamhom skont ta' kriterji żieda li jieħdu fuq quddiem il-partijiet tad-diskors, jekk mhumiex magħmulin minn kelma waħda jew aktar, u anka xi suffissi li jinhemżu mal-laqmijiet li se nitkellem dwarhom aktar il-qudiem. Xi diffikultajiet li sibt kienu l-laqmijiet omografi, pereżempju tal-laħlaħ u tar-raħħas, ma kontx naf jekk hux qed jirreferu għal verb bil-mod kif qed ngħidhom issa tal-laħlaħ u tar-raħħas. Jew inkella għannhom tal-ħaddiem tal-laħlaħ jew tar-raħħas. Allura f'każijiet hekk provajt niċċara naqra ma' nies li jkunu mill-istess lokalità fejn jingħat il-laqam, imma mbagħad fejn ma sibtx tweġib iċ-ċari kelli ndur fuq laqmijiet oħrajn. Telfitni wkoll daqsxejn l-ortografija żbaljata fir-reġistru elettorali. Kien hemm każijiet fejn xorta waħda stajt nara fil-laqam, pereżempju f'ta' deffin. Imma f'ta' qara ma stajtx inkun naf jekk hux qed jirreferi għal verb jew għal gerd. In-nuqqas ta' informazzjoni mbagħad dwar ta' minnu l-laqam u mingħand min intiret, sibta daqsxejn ta' diffikultà meta ġejt biex niddiskuti l-ġens tal-laqmijiet. Għaliex Kassar Pulicino u Muscat jgħidu illi meta il-laqam jintiret minant ir-raġel għal-mara jew minant ir-raġel għal-bint jista' jaqleb il-ġens tiegħu mill-maskil għal-femminil fejn hu possibbli. U allura ġieli bdejt insib forom li huma l-istess forma ma fil-maskil u l-femminil, pereżempju taċ-ċatt u taċ-ċatta. Imma jekk ma nkunx naf jekk hux ġejjin mill-istess familja jew minant min qed jinbidel il-ġens, bħal speċi ma stajtx inkun naf jekk hux din il-bidla qed isseħħ propju għaliex qed ikun hemm dan il-wirt. Fir-reġistru elettorali mbagħad stajt nagħmel dan għaliex jekk tara li l-istess laqmiet qegħdin f'residenza waħda tassumi li allura din fl-istess familja. Naddu issa l-kisbiet li joħorġu mill-analiżi. L-ewwel ħaġa li ħarġet mit-teżi hija t-tipi ta' komponenti li nsibu fil-laqmijiet tal-individwi.
Għandek dawk il-laqmijiet li jkollhom tifsira, eżempju tal-basal u tal-pompa. Mbagħad ikollok laqmijiet li m'għandhomx tifsira magħrufa, fis-sens li jekk ħadd tfittex fid-dizzjonarju mhux ħassib it-tifsira tal-basswank, imma jista' jkun li kellhom xi tifsira għal min ivvintah. Mbagħad kien hemm ukoll laqmijiet interessanti ħafna fej parti minnhom kienet kelma li għandha tifsira, eżempju ta' ċfuf. Imma mbagħad fuq wara żdietet il-vokali, żdiet is-suffiss li s-soltu ma jiremiss ma dik il-bażi fil-Malti. U din deret f'ħafna laqmijiet, eżempju ta' ċfufu, tal-vapura u ta' praċetta. Ovvjament jiena provajt nara x'funzjonijiet jista' jkollhom dawn iż-żidiet fuq wara. Briffa fil-pubblikazzjoni riċenti tiegħu jgħid illi s-suffiss jista' jingħaqad ma' nomi u aġġettivi biex joħloq laqam ta' barbettu, ġifri qed jgħid li huwa karatteristika li tagħmel il-laqam. U jista' jkun ukoll li jibdel is-sens tal-laqam f'wieħed aktar peġġorattiv, pereżempju fil-każ ta' Karfusu. Imbagħad Kutajjar fit-teżi tagħha fuq id-diminuttiv u l-akkreċittiv titkellem fuq din iż-żieda li tista' issawwar id-diminuttiv fil-Malti, pereżempju fessudu, żgħiru jew qajżu. U allura għalkemm kienet qed titkellem fuq il-Malti mhux fuq il-laqmijiet, jista' jkun li fil-laqmijiet jista' jintuża l-istess suffiss bl-istess funzjoni. U s-suffiss A ovvjament jintuża sabiex il-laqmijiet jibdlu l-ġens grammatikali tagħhom għal femminil, imma Kutajjar tirreferi wkoll għalih u tgħid li jista' jifforma d-diminuttiv u anke l-akkreċittiv għaliex xi parteċipanti milli kellha hi irreferew għal buta bħala but kbir, mhux biss but żgħir. Ġifieri mhux esklus li l-istess funzjoni ta' dan is-suffiss tista' tidher anke fil-laqam. Stabbilejt ukoll li l-laqmijiet jistgħu jkunu magħmulin minn kelma waħda bħal tal-basktijiet u tal-miżżewweġ jew inkella komposti minn żewġ kelmiet jew aktar. Eżempju ta' saħħa xbin u ta' xebba l-poplu. Mela, sejbuħra kienet illi bat l-informazzjoni ta' Kassar Pulicino u konfermajta fit-teżi tiegħi. Kassar Pulicino jgħid li hemm 4 forom ta' żidiet li l-laqam jista' jieħu fil-bidu, jew l-artiklu bħal fil-laqam l-annej, jew il-prepożizzjoni maqut mal-artiklu, pereżempju tal-bdott, jew il-prepożizzjoni weħida ta' Pawlu, u anke in-nuqqas ta' xi żieda, eżempju ħadidu. Aktarx li n-nuqqas ta' żieda qed hemmhekk għaliex imbagħad hemm is-suffiss li qisu qed jagħmel tajjeb għal dak in-nuqqas. Għax permezz tiegħu qed jidher iżjed li hu laqam. U jagħtu wkoll tifsira għal kull żieda jgħid li l-artiklu jindika l-ewwel persuna li tkun ingħatat il-laqam. Imbagħad il-prepożizzjoni mal-artiklu tindika d-dixxendenti li jkunu wirtuh minn għandha. Imma tista' turi wkoll pereżempju dawk in-nies li huma magħrufin għan-negozju tagħhom, pereżempju tal-ħaxix, tal-laħam, tal-ħobs. Il-prepożizzjoni ta' weħida l-istess tirreferi għad-dixxendenti li jkunu wirtu il-laqam mingħand l-ewwel persuna li tkun ingħatat il-laqam. U forom bħal Ġanni ta' Pawlu dawk il-patronimiċi li semmejt qabel għandha l-istess funzjoni l-propożizzjoni tas-suffissi san, sen u vik f'xi lingwi barranin kif semmejt qabel. In-nuqqas ta' żieda naħseb li improbabbli li tista' tirreferi għal familja jew razza sħiħa. Naħseb li meta laqam ikollu nuqqas ta' żieda aktar jirreferi għall-individwu. Pereżempju, wieħed milli sibt fir-reġistru kien passaporti. Hekk laqam hekk. Però aktarx illi naħseb jien fil-fema tiegħi daqam bħal dak jintuża flimkien mal-isem għaliex peress li m'għandux la żieda fuq quddiem laqqas fuq wara, jisek jekk il-persuna ma tkunx familjari li dak hu laqam, naħseb fit-taħdid tista' tfixklu dak li jkun biex jaraf li dak hu proprju laqam. Issa forma li ma jsemmix Kassar Pulicino u li okkorrit ħafna f'xi laqmijiet li ġbart kienet l-okkorrenza doppja tal-prepożizzjoni. U din tidher f'laqmijiet li jkollhom isem u isem, pereżempju ta' ċensu ta' Wiġi, jew isem u laqam ieħor ta' Feliċ tan-nar. U l-funzjonijiet ta' dawn iż-żewġ prepożizzjonijiet hija proprju illi l-persuna tagħmilha magħrufa għal xi ħadd ieħor li jiġi minnha, jew il-ġenituri jew żwieġhom.
Imma stabbilejt ukoll illi hemm ċertu rabta bejn iż-żieda li l-laqam ikollu meta jkun għadu biss tal-individwu u żieda li jispiċċa biha meta jinfirex fuq il-familja. Pereżempju, laqam it-tikka fir-reġistru elettorali kien jidher darba fl-istess residenza, u mbagħad l-oħrajn kollha kienu tat-tikka. U kif tistgħu tinnotaw l-artiklu baqa' anka meta nfirex il-laqam u bil-kontra takkaliti m'għandux żieda imma mbagħad m'hemmx żieda ta' xi artiklu meta mbagħad ħal prepożizzjoni ta'. Jiġifieri kien hemm din ir-rabta, però ovvjament kien hemm eċċezzjonijiet u ma deriġ dejjem. Issa propju minħabba dawn iż-żidiet li l-laqam jieħu fil-bidu, xi partijiet tad-diskors li kienu qegħdin jintużaw fil-laqam bdew jidhru bl-artiklu magħhom, mentri mbagħad fil-Malti aħna ma nużawhomx bl-artiklu, pereżempju l-ismijiet taċ-ċali, iċ-ċalija li hu l-femminil tal-isem ċali, jew tal-Vjenna, il-kunjomijiet tat-tanti u kun hemm ukoll tas-sant. U anke verbi, però l-verbi aktar possibilità milli konferma għaliex pereżempju tal-laħlaħ meta ċċekkjajt ma' xi melliħin għaliex il-laqam jingħad fil-mellieħa, għaluli li għalkemm jingħad bħala verb tal-laħlaħ huma kienu jafuh bil-prepożizzjoni biss, ġifieri tal-laħlaħ mhux tal-laħlaħ. Allura jista' jkun li jew inkitab bħala żball jew forsi mhux kulħadd kien jafu bil-prepożizzjoni biss. Imma mbagħad briffa fil-ktieb li ppubblika Milux fl-2018 isemmi tal-marmar li skont huwa verb li jfisser gerger u allura jista' jkun li l-verb mbagħad jibda jidher mal-artiklu fil-laqmijiet. Iż-żidiet l-iktar li deru ovvjament fil-ġabra li għamilt jiena kienet il-prepożizzjoni ta', ġifieri l-iktar laqmijiet li deru kienu bit-ta' quddiem u l-inqas kienu dawk ta' bla żieda. Allura jekk se nibqgħu bl-istess tifsira li tagħna Kassar Pulicino dan ifisser li l-laqam fil-kuntest Malti għandu id-drawwa li jinfirex li jintiret u mhux jeħel biss ma' individwu wieħed. Din hija interessanti għaliex sibta fir-reġistru elettorali fejn jidher laqam bl-artiklu ma jirreferi għal tnejn min-nies, mhux għal persuna waħda. U allura ifisser li l-artiklu mhux qed jaqdi l-funzjoni tiegħu li jiddistingwi l-ewwel persuna li ħadet il-laqam mill-oħrajn li ħaduh minn għandu. Allura naħseb li biex jibqa' fuq livell individwali aktarx li dak il-laqam jintuża jew flimkien mal-isem, pereżempju Entni l-Balbulett, Innocent il-Balbulett, jew inkella jista' jkun ukoll jintużaw frażijiet aċċettivali fis-sens li jekk dawk iż-żewġ persuni huma missier u iben, jista' jkun wieħed minnhom ikun il-balbulett ix-xieħ pereżempju u l-balbulett iż-żgħir. Jiġri jista' jkun li d-distinzjoni mbagħad isseħħ b'dak il-mod. Peress li l-laqmijiet ikkategorizzajthom skont il-partijiet tad-diskors, stajt nara li minnhom huma l-iktar komuni. U l-iktar li deru kienu n-nomi ta' borom u ta' widna, pereżempju l-aġġettivi tal-ħoxnin u tat-trux, il-nomi tal-ħaddiem, il-bennej, tal-furnar, nomi tal-unità, tal-bajtra, tal-ġebla u l-ismijiet tal-ġamri, tat-tomi, hemmhekk reġa' jidher l-artiklu pereżempju mal-isem. Il-verbi dawn deru wkoll ħafna fil-laqmijiet ta' belaħħom u ta' saraqomlhom u il-partiċipji passivi tal-imbierek u l-mifluġ pereżempju. Fil-waqt li l-inqas li deru kienu n-nomi tal-għodda, tal-minġel, tal-post, tal-armerija, daw konsibt literalment wieħed biss. In-nomi verbali tax-xorb, partiċipji attivi ta' nieżla u l-avverbi ta' kull imkien. Issa peress li l-verbi u naturalment anke l-partijiet tad-diskors l-oħrajn erġajt qassamthom skont ta' kriterji oħrajn stajt ninnota li fil-każ tal-verbi dawk il-laqmijiet li jkunu magħmuli minn verbi bdew jintużaw l-iktar fit-tieni u fit-tielet persuna tal-perfett tal-passat. Pereżempju nfoħħlu fit-tieni persuna u taselaħ fit-tielet persuna u rarament bdew jidhru fl-ewwel persuna u aktarx raġuni hija għaliex normalment individwu ma jlaqqamx lilu nnifsu imma jagħti laqam lil xi ħadd ieħor b'mod dirett u allura tintuża t-tieni persuna bħal nfoħħlu.
jew b'mod dirett, b'referenza l-persuna, allura jintuża l-laqam bħal ta' selaħ. Il-fatt li jintużaw fil-perfett, fil-passat, jagħmel sens għaliex juri li jista' jkun hemm assoċjazzjoni bejn persuna u xi avveniment mitmum fil-passat tiegħu. Però la darba l-laqmijiet jirrappreżentaw anka drawwa jew karatteristika tipika tal-individwu, stennejt li jidhru iżjed il-laqmijiet fl-imperfett, fil-preżent, pereżempju jien naf jekk xi ħadd ikun jinħaraq malajr, allura jitlaqam ta' jinħaraq. Imma daw ma tantx sibt minnhom iktar kienu fil-passat. U issa wasalna biex nitkellmu fuq il-bidla fil-ġens ta' xi laqmijiet huma u jintirtu. Naturalment, il-ġens tan-nomi u l-aġġettivi li jintużaw fil-laqmijiet mhux bil-fors li jaqbel mas-suġġett li jirċievi l-laqam, fis-sens mara jista' jkollha laqam fil-maskil, pereżempju tal-ħanin jirreferi għal mara. U raġel jista' jkollu laqam fil-femminil. L-istess ta' perita jirreferi għal raġel. U din hija xi ħaġa li toħroġ b'not naturali mill-laqam għal xekk ikun intiret mir-raġel għal mara, jista' jibqa' l-istess u allura jibqa' tal-ħanin fil-maskil. Però mbagħad Kassar Pulicino jsemmi xi nisa li għax żwieġhom kellhom pożizzjoni għolja fis-soċjetà ħadu l-laqam tagħhom jibdu fil-femminil, eżempju il-Presidenta, il-mara tal-President u l-Ministra, il-mara tal-Ministru. U Muscat jargumenta li jekk f'ċerti każi kif qed ukoll qabel jekk il-laqam tar-raġel ikun fil-maskil, il-mara u l-bint tista' tiret il-verżjoni femminili tiegħu naturalment dejjem jekk il-kelma tippermetti bidla fil-ġens, pereżempju laqam bħal tal-bima ma jistax jinbidel jibqa' kif inhu. U dan ikkonfermaw ħanka xi nies fuq Facebook meta bdejt nistaqsi lin-nies. U qaluli affarijiet bħal ormi ħafna drabi jżidu s-suffis huwa għal dan il-għan, eżempju il-kakku u l-kakkuwa, iċ-ċinell u ċ-ċinelluwa, u saħansitra hemm familja magħrufa bħala tas-sabiħuwa anke l-irġiel. Dan sakemm il-laqam jippermetti, eżempju x-xalun u x-xaluna, l-masmarun u l-masmaruna. Ma nafx bħal ormi biss imma dik l-impressjoni tiegħi. Kien hemm kumment ieħor hawn ħafna minnhom fil-fatt il-maġġor parti tal-laqmijiet ikunu fil-maskil għar-raġel. Imbagħad il-mara tiegħu tieħu l-laqam fil-femminil. Iż-żurrieq hemm tan-niksu eżempju u l-mara tiegħu kienu jsibuha bħala nniksuwa. Iż-żiju tar-rispett ommi ċ-ċawċa u martu ċ-ċawċina. U hemm ukoll oħrajn. Pereżempju, in-nanna tiegħi kienet issurrunnuwa għax miżżewġa lis-surrun, imma kienet ukoll marita ċmajri mill-familja tagħha. Jew it-tamta tam u t-tamta tamma, is-sixpence u s-sixpenza, u l-gerbi blu, gerbi bluwa. Sfortunatament, meta tkellimt mal-kelliema, ma kienux jafu b'każijiet fejn il-laqam tal-mara fil-femminil jinbidel fil-maskil għax jieħdu r-raġel, kienu jafu dejjem mir-raġel għal-mara jinbidel mill-maskil għal-femminil. Però naturalment ma jfissirx li mhijiex possibbli għax jiena ma tkellimt ma' kulħadd u sempliċiment li tkellimt magħhom ma kinux jafu b'dal aspett. Issa fis-sorsi li fittixt kemm il-darba sibt laqmijiet biż-żewġ verżjonijiet, pereżempju iż-żarmuġ u iż-żarmuġa kif qed qabel. Imma sakemm ma sibthomx fir-reġistru elettorali u stajt ngħid isma' daw fl-istess familja mela sinjal li nbidel il-ġens minħabba l-iskop ta' wirt, jiġifieri għax mir-raġel intiret għall-mara. Imma, mbagħad xorta waħda ma kellix informazzjoni tista' tgħidli jekk jisetax jeqleb il-ġens bil-kontra mill-mara r-raġel, jiġifieri kieku kelli informazzjoni aktar fuq in-nies li kienu qed iġorru dan il-laqam, forsi kienu joħorġu eżjed aspetti fit-teżi. Is-suffissi tal-femminil fil-laqmijiet kienu issa pereżempju tal-baruni u tal-baronissa u is-suffiss a taċ-ċattu taċ-ċatta. Imbagħad ovvjament meta l-kelma tkun tispiċċa bil-i, is-suffiss a jieħu l qablu l-baqrija u l-istess f'dawk il-laqmijiet illi kellhom dik il-biċċa li għandha tifsira u jieħdu l-u fuq wara. Ġifieri l-bidla ma bdietx issir ta' frisku u ta' friska minħabba dik il-u. Bdiet tidħol il-w fin-nofs minħabba raġunijiet ortografiċi u allura kemm fil-maskil u kemm fil-femminil beda jinħoloq laqam li ma jintużax fid-diskors ta' kuljum, jintuża biss fil-laqmijiet ta' tiġieġu ta' tiġiġuwa, in-niċċu in-niċċuwa.
Is-suffiss wuqa jidher ukoll ma' xi nomi li jispiċċaw bil-vokali u, ġifieri daw ikunu li jintużaw, eżempju ta' ċejlu isem li jintuża mbagħad mill-laqam fil-femminil ġi ta' ċejluwa. U ġieli bdejt insibu anka fejn ma kienx hemm it-tarfu ta' kalanġ u ta' kalanġuwa u anka fil-laqmijiet li bdew jagħtuni n-nies ukoll din ġrat, pereżempju il-putrozz u pitrozzuwa pereżempju. Issa aktarx li dan ġara jew għax is-suffiss tal-femminil beda jindara hekk kif inhu fil-laqmijiet. Jew inkella forsi kien hemm suppost inkiteb bil-qu il-laqam fil-maskil, eżempju suppost inkiteb ta' kalanġu ma nkiteb ta' kalanġ pereżempju. U mbagħad laqmijiet bla tifsira ġieli jimxu bl-istess mod bħal dawn il-forom, il-pajsu, l-pajsuwa, tal-bagni u l-bagnija pereżempju. Issa ngħaddu għat-tipi ta' laqmijiet komposti, ġifieri jiena analizzajt ukoll dawk il-laqmijiet li jkunu magħmulin minn żewġ kelmiet jew aktar. Pereżempju, uħud minnhom kellu jkollhom nom u nom, jew nom propju u nom komuni, eżempju xi isem u nom komuni ta' Wenzu tal-ħanut, jew żewġ ismijiet jew isem u kunjom, eżempju ta' Ġanni ta' Apap, jew żewġ nomi komuni ta' Xkora Faħam pereżempju. Kien hemm ukoll kategorija ta' nom u aġġettiv, eżempju ta' kelba xieħa, imbagħad meta l-laqam kien ikun bl-Ingliż, ovvjament l-aġġettiv kien jiġi qabel in-nom, eżempju Big Joe. U mbagħad hemm ukoll kategoriji fejn jintużaw in-numri, fejn ikollok numerali u nom, eżempju ta' 7 irġiel, u n-numru 7 jintuża ħafna wkoll fil-laqmijiet. Jew nom u numerali, pereżempju ta' biċċa waħda, jew numerali u numerali ta' 27. U din kien hemm daqsxejn dilemma fuq jekk hux qed jirreferi għal ħin, allura għandek jisew żewġ numri separati jew nkella n-numru 27. Kien hemm ukoll dawk b'verb u nom, eżempju ta' ħala flusu, jew nom u verb, eżempju tal-linja jaqbillek. Mbagħad kien hemm ukoll kategoriji differenti, eżempju xi interjezzjoni u nom ta' Imaxari, u kien hemm ukoll prepożizzjoni u nom, eżempju ta' bla snien. U anke verb u verb ta' żommu pereżempju. Naħseb li wasalt fl-aħħar ta' taħdita. Ovvjament minħabba li s-suġġett wieħed pjuttost ġdid, speċjalment fit-teżijiet hemm ħafna aktar x'isir. Jistgħu pereżempju isiru studji lingwistiċi dwar laqmijiet li mhumiex ta' persuni jew ta' familji imma li huma tal-ibliet urħula bħalma bdejt insemmi qabel, pereżempju tax-xelin jew tal-pepe għall-Islimiżi, jew inkella tal-banet u l-forom assoċjati magħhom, eżempju tal-bagri u bagrista. U kien hemm ukoll anke laqmijiet fl-istess lokalità, pereżempju il-Birgu u għandek naħat differenti li għandhom laqam li jistgħu jiġu analizzati imbagħad anke jitqabblu forsi ma' dak li sibt jiena fit-teżi tiegħi. Tajjeb li jiġu studjati wkoll l-aspetti soċjolingwistiċi tal-laqam sabiex ikollna aktar informazzjoni dwar il-firxa tal-laqmijiet anke f'kuntesti differenti forsi fl-iskejjel, il-laqmijiet li jingħataw lill-allima, il-postijiet tax-xogħol, il-politika u l-ispettaklu. Studju ieħor li jista' jsir huwa li il-laqam jiġi studjat fost iż-żewġ sessi u fost kelliema ta' etajiet differenti anke sabiex tinkiseb aktar informazzjoni dwar dawk il-laqmijiet li huma aktar riċenti u forsi laqmijiet li ilhom jintirtu minn ġenerazzjoni għall oħra. U mbagħad anke dak li jkun jista' jirriċerka l-funzjoni tal-laqam fil-letteratura Maltija. Pereżempju fuq Nanna Venuta ġewwa Mamo jissemmew laqmijiet u anke fil-kitbiet ta' Kilin. Biex dak li jkun jista' josserva kif jinħolqu laqmijiet fittizji u forsi x'rabta jista' jkollhom mal-iżvilupp tal-karattri. Naturalment nirringrazzja lit-tutur tiegħi Dr. Michael Spaniol talli dejjem kien jetem biex jgħinni meta kelli bżonn lill-familjari u sħabi tal-kors li għexu miegħi l-vjaġġ tat-teżina. Nirringrazzja wkoll il-min b'xi mod ikkontribwixxa għall-iżvilupp tat-teżina fosthom l-awturi li bnejt fuq ix-xogħol tagħhom. Il-kelliema l-għalliema tad-Dipartiment tal-Malti u l-membri tal-istamperija li wkoll għenuna ħafna. U dawn huma xi xogħlijiet li użajt f'din it-taħdita.
Naħseb dak kollox, grazzi ħafna. ċans għal diskussjoni. L-importanti li minn se jistaqsi il-kommenti juża xi mikrofon. Nista' ngħaddi kumment kif trid dwar tkellim dwar il-fatt jekk il-laqam tar-raġel jinteriċ jew jinteriċ tal-mara. Il-mosta kien hemm wieħed pereżempju tal-ħanina li kien bennej famuż, nista' nipprova niċċekkja li il-laqam kienx tommu jew le, ma l-irġiel kollha kienu tal-ħanina. U l-laqam kien fi familji tagħhom volli kienu ġur molaw. Eżatt, kien hemm. Jekk ma aktar mistoqsijiet, insomma, jien naħseb illi ta' min jipprova dak li kun jara xi kliem qadim fil-kunjomijiet li llum m'għadniex nafu xi jfisser, imma kien ifisser xi darba. Pereżempju, iż-żejtun nies jgħidulhom ta' żake. Żake. Żaka fid-dizzjonarju tfisser mara mill-lar, ħażina ta' żake. Anki ngħidu aħna tal-Birgu jgħidulhom il-ġirbin. Ma tantx jitogos bija, ma naħseb li huwa interessanti għax ġirbin jiġifieri minn nies minn ta' ġirba. Ġirba hija gżira fit-Tunezija. U hemmhekk skont kitba fuq il-Medjuevu jidher li fil-Kastell ta' Sant'Angelo darba fi żmien qadim ħafna kien sar attakk fuq il-gżira ta' Ġerba fi żmien ftit wara n-Normanni. U nġibu xi 88 irsir minn ġirba hemmhekk fil-kastell. Jista' jkun minn hekk. Fil-fatt anka min jitkellem fuq il-laqam hekk isemmi wkoll li hemm relazzjoni ma' dak il-post. Ejja, ovvja li ma għaliex jgħidulhom tal-ġirbin. Ġerba żgur, ma għaliex. Kien wieħed għalli din, għalli ħodor ġirbin ma jaħmlux il-ġuxin. Per eżempju, iż-żejtun ukoll hemm nies magħruf għamlidhom ta' żluten, għax importanti d-dialett daqsxejn xi kultant, iż-żluten. Iż-żluten kemm kelli kurżità fuq jiena din. Dal-aħħar qed isir ħafna studju għax aħna fil-Malti għandna element Berber tal-Brieber. Jiġifieri il-Berber huma nies ta' barbarija tal-Afrika ta' fuq. Issa fuq mill-liema tribujiet dik in-naħa ġifieri. Hemm iż-żanata ġieli dan iż-żanatin u ma l-plural ta' nies ta' żanata, pereżempju, qed nivvinta ta' ġifieri, imma iż-żanata huwa tribu ta' nies Berber tal-barbarija, ġifieri n-nies ta' barbarija huma differenti mill-Arab, sewa l-Arab jiġi fl-Afrika ta' fuq wara. U Arabizzaw il-Brieber, Arabizzaw il-Berber. Aħna pereżempju għandna ħafna minna fil-Malti, ukoll ngħidu aħna għandu ħafna kliem bħal pereżempju Attus, Fellus, Serduk, Gremxul, Fekrun, Bebbux. Aktar daw kollha huma l-istintenzjoni. Dawn ħadd ieħor Arbi ieħor ma jgħidx hekk, ma jgħidx Attus jgħid Kitt, ma jgħidx Serduk jgħid Dik, ma jgħidx Fellus jgħid Katkut. Ġifieri dawn hemm ħafna somma l-element lingwistiku għad hemm ħafna xwieħed jistudja. Għanna ġirbi. Sekonda waħda, ġewż għalli kollok. Ħabba l-mikrofon. Xaqni komment fuq il-lam tal-Bornizjen tal-ħama. Aħna nafuhom ta' baħarhom. Wkoll. Biex inkompli sieħa ta' baħar iċ-ċuċ. Le, l-verità, kif nafajjien mill-Birgu? Ġirbi. Ġifieri, ma nafx ġifieri il-sorsi jekk minn fejn kien. Le, whatever, imma rrid ngħid li hemm laqam ieħor għall-Born. Aħna l-Birgu nafuhom Jiena hekk. semmejt biss ftit eżempji. Skużi? Semmejt biss ftit eżempji, ma Le, billi semmi ta' Borna, jien ta' Borna, u ngħidulu baħar iċ-ċwiex. Għax kif qed tajjeb inti, huma kellhom biċċa roqa baħar bil-ħama. U kien jgħidu għandhom il-baħar.
Aħna daċċu xlu ma jemlu li għandhom il-bahar. Naħseb il-bicċa baħar li kienu kienet baċir, ma għandhom il-baħar ma jistax jisaw ukoll. Ma jidirli Bonelli jekk jispjega jgħid meta għamlu l-baċir, meta ħafru l-baċir. Jiena li sibta li l-belt tagħhom mitlit bil-ħama fil-bini tad-dok. U l-rima. Xtaqt insaqsi jekk hemmx instanzi fejn il-laqam jintilef fil-familja. Jintilef Jintilef fil-familja. fil-familja ma jibqax jintuża. Ngħidlek ta' falfej, pereżempju, xi nannu tiegħi Ingliż jiena, u allura għal xi raġuni il-laqam intilef u speċi ma baqgħux isibuna. Imma ħala ieħor ġifieri u intilef għal kollox. Le, ma nirreferux għalina blaqam ġifier ħanejtek. Le, għax ħafna drabi, eżempju, anka nis li tkellimt magħhom, jidulek pereżempju għax kelli l-laqam tal-familja ma mbagħad mal-iżżewieġ, pereżempju bdew isibuni iktar bil-laqam tar-raġel, eżempju. Ġifieri jisu iktar element ta' kumdita u ta' kif jisek ħatkun ta' fil-dak li jkun iktar malaj. Peress li kun jomi mhux tas-soltu, jista' jkun ġieli isibuna ta' hekk. Ta' xarpiż ġifieri, ma nistax ngħidlu laqam jien dak. Jien naħseb li kif qed jgħid, forsi inbidel jiena aħna n-nannu kien tan-nassi ħal-qormi, għax għamil ħal-qormi. Però mbagħad in-nannu kellu fabbrika tal-luminata. U ma baqax iktar tan-nassi, kulħadd jafna ġustu tal-luminata. Spiċċa ġifieri, inti nassi qasqas ħadd ma da. Ġifieri ġejna veru biddilna. Ifhem jekk ma jibqax jintilef u mbagħad. Meta jsir pulita li koħma darbi Proset ħafna, ġifiri tal-xija estensiva ħafna. Jien xtaqt informazzjoni ġenerali, outsource estensiv ħafna fuq il-laqmiet pratikament ta' Malta kollha. Li għadu laqas biss ġiet tepjat, naħseb, għax għadu mhux reachable minnu fl-arkivi naħseb jaf bih. Dan fil-innis tar-raba kellhom pratikament il-reġistru tar-raba. Kien savejna fien għallu il-reġamar l-emiri, saw xek. U ovvjament għadu mux miftuħ għal-publiku, imma ġveri kull għal jaw f'Malta itik daw il-reġistri kollha itik minnu s-sit u il-laqam tiegħu. Ġveri kieku dak ikun naħseb trid armata nies jien biex kieku dak il-korpus jinġabar kollu nkunu għamilna biċċa xogħol. Ġifieri u jiġi publikat ikun għamilna biċċa xogħol kbira. Wans li jkun miftuħ għall-pubbliku, għax għadu mhux miftuħ għall-pubbliku, hemm raġunijiet ta' għalfejn jiġifieri kemm għaddew 70 sena. Okay? Hemm l-aspett ukoll ta' kemm il-Maltin jew l-Awċini ikunu għadhom qrib tal-lingwa. Pereżempju l-Awċin ħafna drabi kelma li gerfxuha ituha forma ferm aktar ġenwina. Per eżempju, għalu li b'każ li kemm hemm familja għadulhom ta' xewwif. Ix-xewwif tinstema veru kelma semietika ta' xewwif. Imma għalu li l-raġuni kienet li darba xi ħadd fiż mill-Ingliżi xi ħadd għallok inti kemm in show off. Per eżempju, hemm familja għedulhom area xi posta jgħidulu tal-gliex. Il-gliex, sewa kienet tinsema wkoll semietika, sewa. Imma mbagħad ir-riżulta xaħat sab li hemmhekk darba kien mar wieħed ilu daqsxejn Ingliż kull jom dal-gliex. U tal-blanker, pereżempju tal-blanker, laqam magħruf ħafna, lejna jsila, pereżempju, għax xi ħadd innannu kellu ħanut tal-inbit kien ismu di Blue Anchor. Imma tifhem ġifieri tgħid minn show off tiġi xewwief u dal-gliex tiġi tal-gliex, hemm isu rapport lingwistik ferm aktar ġenwin. Saruga. Għax missieru kien id-driver ta' Saruga Mistut. Ta' Saruga. Tal-Asselina, ma.
Pero għatem kustjoni ġifir minn fjekku xazzelini għaw asselini għaw da fjamma U jima dak. Il-ħalus għu ma jkunx. Forse ħan saqsik mistoqsija minn daw il-laqmijiet kollha kif semma Ġużi. Sibt xi kelma hekk kurjuża fil-Malti, xi kelma li fl-opinjoni tiegħek hija antika fil-Malti? Sibx, ma forsi ma użajġ daqsek minnom. Li kien hemm pereżempju għajn li jkunu daqsxejn peġġorattivi. Eżatt. Imma li turi speċi kemm in-nies kienu iktar fis-sens kif naqbad ngħid, kienu kellhom relazzjoni mal-lingwa li iktar hekk naturali. Eżempju aħna llum Ek naħseb jien għax jisom jixfu ħafna affarijiet fuq dak li jkun, li mhux bil-fors. Jisek mhux ħadd iddejjaq tgħidhom għax qegħdin fil-laqam. Jista' jkollok kliem bħal kelma sorm, pereżempju, li tidher kemm il-darba. Lillum saret xejn iktar vulgari minn kemm kienet u kemm ċertu ċriki, ġifieri ħafna nies tas-sena għall-parti tisfel tixorġet jgħidulu sorm, mhux hekk sormu wiċċu sormu, li ħafna ġifieri pereżempju n-nies tal-lob tan-nar bla ebda tip ta' vulgarità jew xi ħaġa assoċjata magħha. Waqt illum kelma ma llum rabbit għax tibdilna sensittività. Illum anke jienu niktibhom jisni ma bdejtx inħossni komda, imma naf li dak li jkun jużhom min jużhom ħajużhom b'mod naturali, ġifieri mhux ħajiddejjaq. Eżempju kif anke kif Anka tal-karkarizi l-laqam ta' kollha kemm hu hekk u wkoll. Ġifieri. Vera. Nixtaq tinsaqsik ukoll. Jiena meta nfittex l-ismijiet ta' postijiet, xi kultant inkun f'diffikultà li nsib isem illi inkun kważi ċert illi huwa isem ta' raġel ta' mara u x'inhu. Però mbagħad ma ssibx tarf ta' minnu u l-iktar isem li dejjem insib eżempju huwa Venut. Venut. Issa, pereżempju Venut, issa jien naf pereżempju Kili huwa Mikil, jien naf Warda hija Ġiżwarda, ġifieri, imma pereżempju Venut, pereżempju sibt il-Venut għaddi ma sibx prova 100% eżatt minn fejġej. U per eżempju kelma oħrija l-kelma postijiet ta' dawn huma postijiet ta' li per eżempju nadur bendu jew ta' bendu, l-alqa ta' bendu. L-iktar li wasalt viċini ma minnar ebda prova 100% li bendu hija il-forma Maltija ħanidu ta' Benedittu. Imma ma tkunx taf. Jiena qed nagħmel domanda hawnhekk għax forsi għamilta. Le, hawnhekk ġieli saret xi teżi illi kif għamlet Abigail. Per eżempju dar, xi ħadd dar il-ċertifikat tal-mamudija per eżempju fis-sena 1900 biex mbagħad jaraw kif kienu mal-frekwenza tal-ismijiet biex tista' ssib tarfu mbagħad minn fejn ġew. Per eżempju, jekk insaqsi hawnhekk il-kelma Venut, x'isemu? Aw xi ħadd jaf għax jien m'iniex ċert. Bonaventura, m'iniex Benvenuta. M'iniex ċert. Jew ċejlu, per eżempju. Jew ċejlu, jew Majru, jew Ġammink. Jew Mil. Issa Minku, ok, Dominku, imma ma tkunx 100% ċert. Tal-ismijiet hemm xi ħaġa tal. tajt hija Zaru, hija Zaru. U kont ngħidilha dan Zaru minnu qed tgħidli Zaren huwa hija, maħna nsibuh Zaru. Hija Zaru, jużaw ħafna dan il-kliem, eħe. Qed tifhem? Ma nafx iżda id-dettalji tagħha hemm teżi fuq l-ismijiet kif I taqbad il-forom il-qosra u tgħidlek li huma għalli ma semmet jirreferi. Per majsi hija diminuttiv sewa bħalma eżatt għandek Tumas huwa diminuttiv sewa kif nafu żid il-je
Imma intezi, Imma Aha. id-dettalji ma nafhomx tagħha. Suppostija xina rajta. U tafent ġili, għaxu mekkanizmi interessanti ħafna kif jiqsaru l-ismi, ġili tuħ l-ewwel biċċa, ġili tuħ l-aħħar biċċa, anke tu isem bħal Giuseppe, le jista' jiqsar bħala Ġus, bħala Jew Peppi, Zeppi. bħala Zeppi, u Ġus jerġa' jinbidel Ġużu, Ġużi, eċetera. Hemm oħrajn anka bit-tnej, pereżempju Ġan Domin, eżempju. Iva, jew ġammari, jiġi ġammri u xek, hemm għandek forum differenti. Kienu pazjenti anzjani. Korċa, għal kroċe fissa, u konċa, konċetta. Kelli nsaqsjom jien, għattilom korċa xisemmu da. Għat li kroċe fissa, dan ilu xi 30 sena ġifieri dan. Ma dik xissibu żgur naħseb jien. Dawwar għalik. Mela, jiena nħossi li l-laqam ħafna drabi u marbut ħafna mal-post. Li l-bih ikun persuna, mhux dejjem. Per eżempju, għandikom eżempju za, jiena minix mill-Birgu, jiena nkun ħafna l-Birgu. Membru tal-Komitat tal-Festa, nejn fil-ġimgħa kbira, insomma, missieri minn hemm jiena. U aħna marru fin tal-Bega. Oħraġ mill-Birgu. L-iskola fejn naħdem. Hawnhekk ħadd ma jafni tal-Bega lili. Tal-Bega. Jir ħafna drabi, il-laqa minħoss li marbut mal-post. Le vera. Għax pereżempju anke meta fuq Facebook bdew jinħolqu diskussjonijiet meta nsaqsi xi ħaġa, u kif qed l-ewwel, speċi jekk fir-raħal tiegħu ikun magħruf b'laqam, jekk imbagħad iżżewweġ u ma joqgħodx imkien ieħor, ma jafux b'dak il-laqam, anzi jekk tgħidu ma jafux jidentifikaw li dik il-persuna. Allura hemm dak l-element żgur. Unħossu kolli torbtok mal-post, jittik identità ulterjuri ġvek parti li sem nifsu, inti torbtok mal-post illi inti tkun minnu. Lejna t-nejt li torbtok mal-post. Prosit. Wieħed mill-użu tal-laqa kien li inti se jkollok l-ismijiet ikun jom jgħidu ma' komuni mal-borsa, eċetera. Isma' Giuseppe Morx, ta' u laqa. Tista' tkun ukoll Li qed jipprova jgħid Daniel u li l-laqam għandu ħajja fil-post. Jiġifieri jekk ikun laqam li nħoloq fi skola, ma li tħorroġ mill-iskola, ma jafux bil-laqam. Jizvinta, mhux bħal isem li Tant kemmu. Pero jiddependi mill-popolarità tal-individu, għax pereżempju ċikkur musrum, ċikkur ta' Vanġela, jaf Malta kollha taf minnu volliri, allura ma jibqax marbut misbal lokalità, ma għax huwa. Tant kemmu hekk illi jiena meta kont għadina żgħir, kont nilgħab il-lob tal-kompjuter. Hemmhekk kelli laqgħa kollox differenti. Jiġifieri huwa marbut ukoll mal-klikka tan-nies li tkun tagħmilha magħhom. Vera. Ħafna. Issa, inti l-ewwel semmejt il-laqam tal-bagigga u ma tafx minn fejn hu. Dak kan nissospetta li ġej mill-użanza tal-bagigga. Imma l-bagigga, sena dik, tal-bagigga ta' kif jgħiduha, il-bagigga il-persuna. U jgħidu ħadulu l-bagigga, jgħidu ħadulu l-arusa l-bagigga. U bil-fadda ma baqgħux jgħidu għal-aqstanz. Wara ħadu jgħidu l-bagigga, narija, lejlit l-xox narija. Lejlit l-xox tissir. Reġgħet tissir ta' sinilu. Reġgħet tissir. Imma l-bagigga kien persuna. Xi tfisser bagigga ma nafx. Imma kien persuna. U kellu din istorja u kellu jitzika bija, insomma. Illum tasminaw nobdew xarab jgħidu, ma baqgħux jagħmluha. Il-aħħar ħaġa xtaqt nisma' danna ġli ma tnejt ħafna jsoltu ma ngħidx. Fuq l-isem tal-ġirbin. Jiena ankun ma nafx tinżil li ta' ġerba. Jiena t-teorija tiegħi illi ġejja minn kelma sqallija illi nies ġiribeni sibta fil-vokabar siċilenu mhux eżatt ma nafx kif il-pronunzja mhux qed ngħidha eżatt ċert. Però xi ħadd ġirbi huwa xi ħadd li ġej minn art
jew joqgħod fart jew marbut mart ta' ċertu status. Issa, peress illi Teorija peress personali. illi l-Birgu kellu dak l-istatus, jista' jkun il-intrabtet bek. Dinja bis teorija, però il-kelma stinsa fil-Bokalarju Siċiljano, ġifieri hija teorija oħra. Però ta' ġerba jiena onestament. Ciao baj. Jien naħseb li għalhekk anka l-laqmiet tal-irħula u l-bliet hemm iktar minn wieħed għax ħafna drabi jekk ma jkunx jaġobhom minn dawk in-nies, jispiċċaw jiduru għal xi raġuni oħra. Anka meta jissemmew fuq Facebook, kontroversja sħiħa tinqala għax aħna mhux hekk u għax jgħidu n-nek maħna maħniex. Eżempju, burin, fimt, ġifieri qabli għalhekk jispiċċaw biżjed minn laqam wieħed. Dak li qal Daniel, mhux tal-ġirbin ta' qabel, insomma. Illi l-laqamu marbut mal-post hija veru, però hemm aspetti ieħor fakkarni fiha. Illi hemm laqmijiet, il-ħafna drabi ma nkunux nafu l-kelma xi tfisser, imma issibhom fiktar minn post ieħor, pereżempju intom semmejtu il-gazzu, pereżempju. Il-gazzu kien żejtun, ma midera kien tafu xi tfisser gazzu imma jew il-gejges, pereżempju. Il-gejges speċi nafu żejtun bħala laqam, ma Jiġifieri bil-forsi li ma naħsib ma nemmenx li dak ikun l-istess individwu l-istess familja illi ġerma wara kollha, ma naħseb li hemm xi Tista' tiġri fis-sens ma bad xorta dan il-gazzu minn kien. qabel il-familji kienu kbar minn tal-lum, allura jekk ħajinfirxu fil-irħula, jista' jkun li laqam ovvjament ħassibuk fiktar minn ħarbet, imma jista' jkun hemm raġunijiet oħra wkoll. Tal-aħmar, però ħaġa proset tal-analiżi lingwistika li għamil. Xtaqt insaqsik, jekk sibx relazzjoni bejn il-laqam u forsi xi dialett. Għaliex pereżempju meta kont nifrekwenta ħażebbuċ, eżempju raġel partikolari kien jgħid ħafna l-kelma bluta. Saħna jiena li m'għandix dialett ngħid blata. Ma tant kemm kien juża illi konna qlajni ilu ta' bluta. U forsi jien naf xi ħadd minn għawdex iktar għandu ċans li nafi għandu dik il-suffiss il-wuqa li bdejt issemmi irbatta ħafna ma ħafna ħsejs li smajt għawdex. Per eżempju naf waħda tal-bajjuwa. Inti ktibt il-bajju hemmhekk, bajjuwa xi ħadd jużawha fis-sens tal-blaħ, dak is-sens. Allura qed forsi xsibt xi laqmijiet illi. Kien hemm bid-dialett żgur, imma jien ma tħallġ f'dak l-aspett imbagħad għax peress li jisni dejjem qatt fuq l-istandard. Imma kien hemm żgur dak l-aspett anka tawdex ukoll jiena l-kemm ma analizzajtx laqmiet tawdex rajthom anka fir-reġistru vera. Hemm l-element ta' dialett għax ovvjament daw kienu jinħolqu min-nies. U ħafna drabi jfakru affarijiet li forsi relatati ħafna ma' dik il-persuna, allura kif qed tgħid inti jekk dik il-persuna għandha ħabta tgħid kelma b'ċertu mod, ħateħel jisa magħha dik il-ħaġa. Eżatt, isu d-dialett mbagħad jiġi parti importanti ħafna mal-laqam. Eżatt. Kellna tiġi miż-żejtun aħna. Dejjem jgħid fl-aħħar ta' sentenza jgħid sewwe. Sewwe. Kunna qajni ilu sewwe ġifieri. Biex konkludi sewwe. Proset imma għana naqat ma' kit, ġviri anka l-mod kif tkellim, tħu għost tisimek. Grazzi. Mill-Inglis, tiftakar kien xem, naf li semmejtu jgħet inti kien hemm il-Big Joe, kien hemm iktar laqmijiet mill-Inglis ma tantx iltqajt magħhom. Kien hemm xi ħaġa żgħira anke mit-Taljan.
Issa naħseb iktar meddi żmien iktar isiru komuni u daw il-laqmijiet li kollhom xi element Ingliż. Naxxar kien you know. You know. Dak hija, dak ġbartu żgur. You know. Għax issa qed niġi fiha. Migrant daw dak li kien migrant li ġlura u kien ġiblu mill-Amerika biex jitkellem kien jgħid għax you know. U fil-laqam tidher iżjed għax dak iż-żmien l-Ingliż ma kienx komuni daqs illum, allura jekk per każu jisimgħu lilek dejjem tgħid xi Ingliżata, jibqgħu jafuk biha. Ma bħalissa nsejt. Il-laqmijiet li kellek tiskarta inti x'dawk il-laqmijiet li m'għandhomx tifsira dawk huma interessanti ħafna għax hemmhekk jew ittivvinta kelma u allura hemmhekk hija interessanti minn punt di vista lingwistiku għax mhux lakemm toħloq kelma le anke meta għandek ditta u xi ħadd jagħti isem dik id-ditta mhux lakemm toħloq isem trid tażel littri kif tqiegħdhom flimkien biex sekwenza li b'xi mod teżisti u li potenzjalment teżisti fil-lingwa. Il-periklu huwa dejjem bħal dawn l-eżempli bdejtu semmu bħal tax-xewwieq li taħsibha arbija u tibda tfittex u mbagħad tiskopri li hija qisha tip ta' korruzzjoni ta' show-off. Jew il-kollega tagħna Manuel Mifsud isemmi kemm il-darba laqam ta' xi ħadd jgħidulu tan-naqna. U da tgħidx kemm mill-ġdid ħasib arbija u dam ifittex f'dizzjonarji tal-Arbi u jisaqsi biex imbagħad. Inna li xi ħorn dak, jew. Le, qed isaqsi lil xi ħadd jiġi minnu qallu da meta kien żgħir kien jgħidlu tini naqna. Sewa mhux kapaċi jgħid naqra, ta' fin, it-tfal ċertu ħsejjes ma jdurhomx isiru. U tan-naqna baqgħet l mbagħad kiber. Ġida da meqallef kwad daw hemm minnhom mhux hekk xi ħadd ma jkunx jista' jlisten xi kelma u tibqalu qed tiftaħ xi wieħed jew. Barra kellna tifel familja famuża illi jgħidulu d-dixliri. Ma nafx. Tixriri. Ma nafx jekk dal-iżen semmi jiftħux dal-programm, però hemm mannej magħruf jgħidulhom il-picky pack. Issa l-picky pack id-dawara kif id-dawara ma l-istorja hija din kif qaluli. Darba dal-picky pack kien qiegħed fuq karettun. Sewa. Fuq il-kartun kien hemm xi 4 min nies u dal-picky pack kien qiegħed bil-qiegħda fuq ix-xadba iħares mhux il-fejsej il-kartun, il-kontra. U mal-kartun kien hemm kelb marbut. Sewa da ġara. U ġiet sinjura Ingliża bil-karozza u kellha tieqaf wara l-kartun, sewa. U ħarġet rasa minn ġod tiegħek. U beda ragħti dak il-kelb se. Pick it up. Speċi xil-madunna qed-tajt. Il-nannu tiegħi kien bejjeħ bil-karettun missier jgħal jaffirlu. U kien jiġi l-ħadd flaxija ninġabru u vera konna nitqowe u darba kellu t-tifla tiegħu miż-żewġa raġel tal-iskola insomma u kien biex jirabi ma' tfal ta' kien jgħidulhom be quiet. U qed jirrakkonta lil mami u alla hemm xi jgħidulhom Goswajer. In-nannu għadu sissa jagħmilhom dawn l-affarijiet. U missier l-istess ta' missier. Meta mort insaqsi jaf xi laqmijiet, kollox maf beda u jotlob bid-daħ. Imma jgħid li ħafna kliem li vera kien jeżisti qabel. Ma kien tant ħelu dan n-nuqsajjer, kien jgħidu x'jgħidilhom bħalissa kien jagħmilha l-ommi. Goswajer. Biex joqgħodu kwieti. Hemm interess, tolqotni ħafna l-użu tal-laqam fil-kitba. Inti semmejt bir-raġun il-romanzi, per eżempju, imma tinnota meta jkun hemm rapport fil-gazzetti, drabi jintuża l-laqam għal xi ħadd li ġej minn sfond kriminali, le drabi, mhux hekk. Hemmhekk kien iżluh jitniżżel il-laqam, ġieli anke fil-headlines, le, pereżempju bħalissa hemm ħafna laqmijiet. Anke fuq Xarabank, pereżempju, meta kien hemm il-programm tal-ħabs. U tolqotni wkoll, hemmhekk fil-gazzett jisu qed jintrabat fil-kitba dik li iktar li nikkonsmaw ma' kriminali ħanajtek. U wkoll ġieli xejdu bħalissa l-vot, il-polza, grazzi il-polza l-vot.
forsi insomma kriminali. Imma interessanti biex jarfuhom, le, ipoġġu l-lam. Tolqotni hemmhekk li. Anka fil-letteratura. Hija letteratura. Letteratura pereżempju jenna 40 u l-ġieri, in-nies jsejħula l-40, fl-aħħar meta sabet l-imħabba jgħidilha indri. Indri li jħobba jgħidilha isma' jgħidilha Anjes, jiena nħobbok xorta waħda, ġifieri hemmhekk jirreferi għalija b'isimha waqt li n-nies li ma kinux jafuha jgħidulha mbagħad speċi. In-nies li ma kinux jafuha kienu jsibuha bil-laqam waqt li persuna li verament ħabba bis-serjetà u żewwiġha fl-aħħar qalilha Anjes jiena nħobbok xorta waħda. Hemmhekk huwa l-istess argument bħalma qed jgħid Huma biex jgħiruha kienu jużaw il-laqam, allura jsubu biex jurija li hu mhux bħalhom. Semmi il-maħbubin, hemmhekk ukoll huwa qasam interessanti kif il-maħbubin laqmijiet li jagħtu lil xulxin. Dik diffiċli tiġborhom dawk għax huma intimi ħafna mejja lingwistikament interessanti ħafna. U l-itfal hija proset. Iva. Dak huwa qasam diffiċli tiġbor id-dejt hemmhekk. Dik tagħmel rikordi fil-kamra tas-sodda ma naqbillek. Marbut ma' xi klassi soċjali iktar. Tgħidilna xi tnejn. Marbut ma' xi klassi soċjali partikolari, il-laqam ma' klassi medja, klassi ħaddiema. Naħseb li hemm naqrabta, għax pereżempju meta kont qed infittex fir-reġistru elettorali f'dawk li kienu iktar qodma fejn kienu jivvutaw biss eżempju l-litterati u l-benestanti ma kienx hemm daqshekk laqmijiet. Għax naħseb il-laqam kien iktar xi ħaġa assoċjat mal-klassijiet il-baxxi. Kien iktar komuni għax in-nies il-popolin. Eżatt. Xi ħadd nobbli mhux ħadd referi għalih. U l-gross, pereżempju, l-gross. Daw ukoll interessanti li tissemmu l-laqam li ssibu f'ħafna rħula, il-bastli pereżempju laqam li ssibu f'ħafna postijiet. Daw ukoll huma interessanti. Aktarx ma jkunux jiġu minn xulxin, imma b'xi mod jiżviluppaw. Jkun interessanti ma kliem li ma nafux it-tifsir. Jiena dawk laqtuni ħafna, ma diffiċli hu isek. Ibni ta' negozju. Kellu junkyard. Kollu l-armi surplus. Fuq semma Ġozi fuq xewwif fit-tramuntana tal-Afrika tfisser għarrafa li taqra x-xorti. Jew li jaqra x-xorti. Minxuf, li tara, dik li tara. Ma murad, idkom tużaw leħe fil-Marokk ilkom? Laqmijiet. Tista' taħseb ftit rajt xeħ ma dak li bdiet. Jibdew bl-artiklu. Eżempju tal-ħanut, l-istess. Flok ta' djel fil-Marokk. Għal xogħlijiet differenti, per eżempju, għal xogħlijiet differenti. U jintużaw b'mod popolari. Skont kif semmejtu intu għax marbuta aktar ma' sens negattiv. Allura tkun bejn nies imma f'mod hekk. Huwa forma ta' social bullying da. Issa, ma saret. Ma kienx. Jiena fil-funiti ħattart ħafna minnis konna fuq bil-laqam ma tgħidux tal-aħmar. Xorta naħseb jiddependi naqam il-persuna wkoll. Però ma niftakar ċarda il-kristall li l-ommi u l-innanti jitkellmu bejnietom, sewa ommu bint. Fuq in-nies taż-żejtuna, mhux fuq in-nies jitkellmu kulħadd, jiġifieri bil-laqam biss b'aktar mod anki jekk nandu aħna jkunu laqmijiet daqsxejn waħda. Zobiċi u koma. Ma xfija, per eżempju, naftajt tal-bassus, per eżempju. Il-kakku semmejtu għandu kol. Ta' ħarajtu kol, per eżempju. Tajina, per eżempju. Imma blebda sens ta' xejn.
Ne, naf li mi, ma. Aħna jkuna tendenza irritanti li kollox nitkixfu mal-Ewropa, sewa. Għaw murada, bek murad jismu Iġveri, aħna għanna it-tlet forum tal-kuljom arbi, bejn il-kuljom u l-laqam, sewa. Għanna il-laqab, all right, per eżempju, il-laqab u laqam, meta ħafna drabi meta kun aġġettiv maskili, sewa jispiċċa blaj bil-Malti, ngħidu Malti, zejtuni, tħuli, eċetera. Mela xarri fisser xi ħadd raġel mill-lar, sewa. Ħili xi ħadd bniedem ta' ħila. Dalli huwa xi ħadd li miexi fitr il-ħażina. Sewa dak. U bat għandna pereżempju anki n-nisbe, n-nisbe ġifieri li turi minn fejn inti, sewa. Il-gawċi huwa l-għawċi, sewa Kurmi huwa l-ormi, sewa. Kenna Zurki li kien Zurriqi, ġifieri, u Milleħi li kien Mellieħi, ma daw it-tnejn spiċċaw, ma kenna. U mbagħad għandna l-kunje wkoll, għandna l-bu, sewa, għandna l-kunjomiet, bu deġeġ, bu tiġiġ, bu ħaġar, eċetera. U anki dak pereżempju minn jafuh bħala buras, pereżempju. Dawk ukoll kelli. Jew bu ħames, għax kellu 5 titfal f'daqqa waħda, mhux u l-mara, insomma. Ġifieri, wieħed irid jifrex daqsxejn, sewa mhux l-Ewropa biss teżisti, mhux Tqallija, mhux l-Italja, ma anki l-Afrika ta' fuq. Issa hu ċans li wieħed forsi anki jitkixxef fuq dik in-naħa wkoll. Grazie, għabel xej għaw proset mill-ġdid kif għallu l-oħrajn, dispeċi tlift l-ewel bieċa, fil-fat l-ewel mistoqsija probabli u ġibta, ma nafx analizzajċ għal-inqas meta ħadd il-reġistru għatteller bħala sors li ma partijiet kienem prevalenza ikbar oħrajn. Bħala postijiet, ġifiri, per eżempju, ma kienx hemm l-Mdina u l-Birgu, il-Belt, ġifiri anka naħseb għandha x'taqsamna għal-klassi soċjali wkoll. Mhux ma kienx hemm, forsi kien hemm tnej, imma mbagħad meta tħares lejn il-lokalitajiet l-oħrajn. Fir-reġistru. Ma meta tħares imbagħad lejn il-lokalitajiet l-oħra, kważi l-paġna kollha mimlija. Ġifieri tinduna bid-differenza. U dik tal-ima żmien ħadd reġistru 1947. Il-kont semmija naqra Michael diġà tal-polza tal-vot. Naħseb dak tkun sors ieħor interessanti ħafna jekk issir riċerka l-quddax. Impressjonanti li kważi, mhux ħanajt kważi kollha, ma ħafna mill-kandidati jkollhom laqam li probabbli minn qattrom fuq it-television qatt ma semma, imma sinjali jkun. Però għandi impressjoni li Fawdex u miktar popolari uffiċjalment, per eżempju kien hemm il-Nixon, il-Fratell u l-Bede, daw kollha laqmiet ta' membri parlamentari għawċin. Qabel kienu jiġu dawk il-kard, isa kartolina d-dar niftakarjina, per eżempju, ħansemmilek tal-Malliħa, sex kien ismu ma jgħidu l-ċumpa. Allura kien jgħamilek il-ċumpa. Inti tara, forsi kun hemm żewġ ismijiet l-istess, jekk inti tista' tinnoru għed il-ċumpa, inti taf li dak il-ċumpa. Niftakar, kienet tiġi bil-laqam, kienet tiġi per-eżempju kena ġew fenek bil-kara tas-Sur Tomas. Dejjem bil-laqam tas-Sur Tomas. Kien hemm ta' wkoll tas-Sur Tomas. Niftakarhom jiena kienu jiġu dawk il-kartijiet u Grazie, li forsi rrid tinsemmi wkoll, forsi anki għal-riċerka għal-qoddim, tajjeb, inti stajt diversi idejat hemmhekk, naħseb hemm lokal xi 3 jew 4 iżid oħrajn. Imma forsi idejat oħrajn, int semmejt laqmiet li mhux ta' individwi ma ta' gruppi, semmejt pereżempju postijiet. Naħseb waħħom wieħed jista' jżid ukoll l-isport, speċjalment il-laqmiet fil-futbol. U anke llum il-ġurnata laqmiet fuq il-mezzi soċjali, u ġifieri għandna nies Maltin fuq il-mezzi soċjali li huma għandhom segwaċi li jisbqu bil-kbir il-popolazzjoni ta' Malta, pereżempju jien ma nifhem xejn fihom ma xi ħadd. Il-bloggers ġifieri. Li anke fuq Instagram influencer mhux qed jismu Granday pereżempju, jew Grand YouTuber pereżempju. Interessanti ħafna. Tip ta' laqa, ġifieri min juża Twitter. Bħala username jiswa. Ma nies jafu bih
Huwa tipi ħor tal-laqan. Eżatt, Dak rob li ħadd ma jafx ismu. La vera, Li tażlu inti interessanti. dik hija differenti mill-oħrajn. Kienu ikollok xalata, xkulħadd Mela, ikollu eżatt. nikħu. Ħadd ma kienu jkun bil-sem. Probably s-Sinjor Abigail, kienet għast wildet l-MIRC. Il-differenza mek kienet li kienu laqmijiet li tatijom inti li l nifsek flok li jtijom l ħattijħor. Illum hemm Twitter u xek, inti fejn il-handle ta' Twitter fejn inti limitat minn numru ta' ittri, hemm xi nies jażlu laqgħa flok isimhom, ġurik jista' jkun qasam ieħor. U forsi li wieħed jista' jara bil-biċċa kbir tal-laqmiet tradizzjonali huma kif qed ngħidu itihom lek ħadd ieħor flok inti li lek innifsek, diffiċli ssir bħala ċerka ta' imma liema tip ta' laqmijiet kienu biss jirreferu għal xi ħadd fit-tret persuna jew liema laqmijiet stajt tgħidu tindirizzah bihom speċi nimmaġina ċerti laqmijiet mux ta' tajdu li jkun peġġurattiv ħafna, forsi jirreferu għalik. Waqt li forsi laqbiet oħrajn. Vera. Daw ma xi spunti li ġew f'moħħi, ma hija vera proset tas-sew. Per eżempju, fatta zebra kien futboler, u fatta għalix zebra, għax kellu kien jilbes kalzetti, black and white, għalek kien ta' zebra. Hemm nies tanti ndara laqam eżempju jien għandi sħabi mhux laqam imma fi sens ikun eżempju l-kunjom, taqsira tal-kunjom. Ma jenexlix ngħidlu bismu, tant drajt ngħidlu Tant drajt ngħidlhom bil-kuljom, ġifieri, u kulħadd jafhom bil-kunjom li jisni meta niġi biex nindirizzah bismu nħoss niskomda. Ġifieri naħseb vera jeħel ħafna mal-individu. Is-subien fl-iskola dejjem nirreferu ħafna drabi xulxin. Is-subien nirreferu xulxin bil-kunjom. Katania Fis-subien komunissima di. Naħseb iktar is-subien vera. Mikallef. Anka issa ta' anke issa għax jiena qed nagħmel osservazzjonijiet fl-iskejjel, eżempju jkun hemm dawk li mqarbin nara borċ eżempju. Fimt ġifieri. Ma sax nifhem għalfejn. Tażel li iktar rari, per eżempju lilek u lili għandek kull jom jidu strari. Mhux biss, Insomma, naħseb vera. Niftakar l-iskola kien hemm wieħed għax kun kien buġi, kien ngħidulu l-buġi. Dik ukoll komuni il-buġi. Jiena kelli kursi fuq il-kitarrist. Jien kelli ħabib tiegħi ngħidulu l-bużu ġifieri wkoll. Ġeklu d-delli u kont diżappuntajt ruħi ħafna meta sirt naf li huwa sempliċement korruzzjoni ta' delija, speċi. Id-delli ma qabad ħafna, kulħadd jgħidlu d-delli. Jiena għamilt żmien fil-fatt ma nafx ismu. Eżatt, dik li jiġri. Naħseb ftit xhur ma nafx ismu. Id-delli. Iż-żizza wkoll. Dawn ukoll interessanti fid-dinja tal-spettaklu. Fil-pulizija, hemm ħafna mill-pulizija. U l-kunjomijiet ġieli kemm tajjar biċċa kif qed inti fil-bidu, tajjar biċċa u jiġi jisu laqam, u il-buliċin pereżempju. Kważi stafraġ, mal-politiċi jħobbu jagħmlu. Eżatt. Jiġi jispożi laqam, u bdiet ftit. Kultant jien qataftit mill-kunjom eħed ngħidu ta' Bonell flok Bonello niftakarhom.